Id-deputat nazzjonalista Stephen Spiteri stqar li mal-President ta' Malta George Vella huwa astjena. Kien One News li żvela dan it-tnejn filgħodu fuq one.com.mt wara li Spiteri kien ikkuntattjat bit-telefon u stqar li meta ġie msejjaħ f'San Anton biex jurif min għandu fiduċja, Spiteri astjena u qal li siġġu parlamentari huwa tal-votanti li eleġġewh. Inkun għamilt id-dover tiegħi x'in quddiem il-President astjenejt għaliex dak is-siġġu mhux tiegħi huwa tal-votanti li votawli u għalhekk ħassejt iddiskutejta mal-President, iddiskutejt l-idejat tiegħi u s-sitwazzjoni li tista' tagħmel ġid lill-Oppożizzjoni u l-Partit u fil-fatt jiena qiegħed reġistrat li astjenejt. Stephen Spiteri kien wieħed mit-19 il-deputat li sfiduċja l-Kap Nazzjonalista f'laqgħa tal-Grupp Parlamentari nhar it-tlieta bil-lejl. Ma' One News ikkonferma dak li kienet żvelat din il-Kamra tal-Aħbarijiet, jiġifieri li huwa kien fost dawk li sfiduċjaw lil Delija. Jiena vvotajt fil-Grupp Parlamentari fl-istrutturi tal-Partit illi bil-modell politiku ta' Adrian Delija jidher li l-partit mhux jagħmel avvanzi, ġifieri daw juruħ in-numri, il-polls kontinwament jidher li m'hemmx biżejjed nies biex nimxu l qudiem. Allura bil-forsi rrid nagħti dak il-messaġġ fl-istrutturi. Fi frar illi għadda id-deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi kien tefa' lil Stephen Spiteri fost 17 il-eroj blu ta' kontra Adrian Delija. Stephen Spiteri kien ċaħada urta ruħu li tefawh f'dik il-keffa. Iżda ma' One News qal li kien diġà beda jitlef il-fiduċja fil-kap Adrian Delija. Inti fi frar li għadda meta kienu qalu li inti wieħed minn dawk is-17 Blue Heroes kont ċħadd. Dik fil-fatt kont ċħatta għaliex dak iż-żmien jiena kont naħseb li isma' ejja naraw the way forward ser jiġri mingħajr ma għamilt il-messaġġ ċar, però llum ħassejt li għandi nagħmlu ġoe dakinhar għal ġid tal-Partit u tal-Oppożizzjoni. Stephen Spiteri kien maqjus bħala deputat lejali lejn Adrian Delija, iżda tilef il-fiduċja fih kif tilfuha wkoll id-deputati Kristi De Bono u Herman Schiavone.